Passiġġieri li l-ħamis kienu se jaqbdu t-titjira KM613 lejn Malta ingħataw ittra li fiha ġew informati li l-ajruplan li se jużaw mhuwiex Air Malta imma huwa ajruplan antik li għandu 26 sena. Fil-fatt tat-titjira minn Ruma l-Air Malta użat l-ajruplan Bulgaru operat minn BH Air. Net News kiseb kopja ta' din l-ittra b'nies li tkellmu magħna qalulna illi tawhom il-possibilità li jinżlu ma' l-Italja f'titjira skedata wara nofsinhar. Possibilità li diversi passiġġieri ddeskrivuha bħala ridikola. Irridu servizz tal-Air Malta għax għal dak ħallasna għalilna turisti li kien se jaqbad l-ajruplan lejn Malta. Din l-aħbar ta' sallada li l-Ministru Konrad Mizzi prova jnaqqas il-problemi li għaddejja minnhom l-Air Malta billi qal li t-titjiriet li ttardjaw jew tħassru fl-aħħar jiem kienu biss ftit. There were a few cancellations, there weren't many cancellations and we do compare well with other airlines. L-aħbar tal-użu ta' ajruplan ta' 26 sena tikkonferma dak li dan l-istazzjoni ilu jgħid għal dawn l-aħħar ġimgħat, jiġifieri li fuq bażi ta' kuljum qed jinkrew ajruplani differenti minn kumpaniji differenti. Sansitra, iċ-Chief Commercial Officer Paul CS kera ajruplan għal ġurnata wara li kiteb messaġġ fuq in-netwerk soċjali LinkedIn u f'temp ta' 24 siegħa taw ajruplan minn fuq l-internet.